Is-Soċjetà Santa Liena l-banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-ġimgħa. Merħba fir-rokna l-Marx tal-ġimgħa. Waqt li bħalissa qegħdin fil-ġimgħa tal-festa tal-padruna tagħna Santa Liena, għalhekk fisem is-soċjetà tagħna nawgura il-festa tajba l-Karkariżi kollha, f'din ir-rokna illum għażilna marċ ieħor stupend tas-surmast Coleiro, marċ illi bla dubju iqajjem tant ferħ fil-qlub tal-każin hekk magħruf il-każin tal-Ama. Il-marċ Karmar miktub fl-1981. Marċ illi din is-sena jara 30 sena minn meta kien miktub mill-eks surmast direttur taħna maestro Coleiro. Is-surmast Coleiro fl-1975 kien inħatar assistent surmast tal-banda tagħna u beda anke jallem il-diversi allievi. L-ewwel marċ li kiteb għall-banda Duke of Connacht kien jismu Awgusta biex fl-1977 kien maħtur uffiċjalment surmast direttur tal-banda tagħna. Bħala surmast direttur ta' din il-banda kienet l-ewwel waħda. Infatti hija marbuta u isma' qalbu, imma ma kienx l-unika banda għaliex kien maħtur imbagħad surmast direttur tal-banda Stella Maris ta' Taslima u assistent surmast tal-banda Santa Caterina taż-Żurrieq. Għax iż-żmien kien jieħu ħsieb ukoll l-orkestra tat-Teatru de Porres f'Taslima. Kien għax iż-żmien ukoll assistent surmast mal-banda ċittadina King Zone tal-Belt Valletta. Wara kien inħatar surmast direttur mal-banda Slima u l-banda San Gaetan tal-Ħamrun fejn f'dawn iż-żminijiet beda jibrilla fil-kompożizzjonijiet Marċ isbaħ minn ieħor. Saħansitra fl-istess żmien kien ħareġ long play ta' marċi tiegħu ġejja l-banda. Dak iż-żmien ukoll inħatar surmast direttur mal-laqda mużikali San Giuseppe ta' Ħalaxa u l-banda Kristu Retra ħaġdid. Ħareġ żewġ każezz ta' marċi briljużi tiegħu. Fl-1993 inħatar surmast direttur tal-banda Uċija is-Soċjetà Filarmonika prekursor tax-Xewkija. Hawnhekk ma' din il-banda dam 5 snin u din kienet l-aħħar banda li kellu ħlief għall-banda Duke of Connacht's Own li żamm din il-banda għax kienet marbuta wisq ma' qalb dan is-surmast. Ir-rokna tal-ġimgħa tippreżenta il-marċ tas-surmast Coleiro Karmar kif semmejt miktub 30 sena ilu fl-1981. Dan il-marċ nagħmluh b'dedika lill-membri, il-partitari u l-benefatturi ta' din is-soċjetà.
Dak kien il-marċ tant popolari fil-qalba tal-Kasin tal-Ama Karmar tas-Sur Mast Endru Coleiro miktub fl-1981. U kif semmejt fl-introduzzjoni tar-rokna tal-ġimgħa meta qegħdin eżatt fil-ġimgħa tal-festa tal-padruna tagħna Santa Liena, tajjeb illum ukoll nisimgħu u ninkludi l-Innu Marċ Santa Liena, miktub mill-Sur Mast tal-banda tagħna Maestro Raffaele Ricci, innu li qajjem tant ferħ fil-qlub tal-membri u l-partitari il-banda Duke of On Its Own, imwaqfa fl-1865. Mill-pinna ta' għet Sur Mastrit li meċċew babil tal-banda tagħna Maestro Raffaele Ricci hemmhekk smajna Innu Marċ Santa Liena. Fisem il-President u l-Kumitat tas-Soċjetà nawgura il-festa tajba u minn qalbna toħroġ lajta viva l-ewwel banda Kalkariża, viva Santa Liena. Ir-rokna l-marx tal-ġimgħa kienet minġuba lilkom il-preżentatur Daniel Vella, Marġifes Productions u bil-kollaborazzjoni ma' Sur Erik Busuttil, Chairperson tal-Kummissjoni Tik fih dan is-soċjetà.